Evidenti l-frustrazzjoni tas-sewwieqa li kuljum iżda fit tmiem il-ġimgħa b'mod partikolari qed jispiċċaw jaħlu fit-traffiku għal ħin twil waqt illi miċ-ċirkewwa jkunu sejrin fid-direzzjoni tal-Mellieħa. Dan wara li l-Gvern baqa' għaddej bil-pjan tiegħu li jaqleb it-traffiku kollu fuq lejn waħda, xi ħaġa li qed tiġi esperjenzata anke bħalissa minkejja li x-xogħlijiet fl-Għadira għadhom mhux lesti. Meta dan il-proġett ikun konkluż fid-direzzjoni tal-Mellieħa l-karozzi se jkunu kollha fuq karreġġjata waħda it-tul kollu tal-Għadira. Din is-sitwazzjoni diġà ġabet kritika qawwija bl-Assoċjazzjoni Ewċija tat-Turiżmu tfakkar li din hija l-uniku triq li taqqat lil Għawdex ma' Malta u allura mhumiex biżżejjed illi triq bħal din ikollha karreġġjata waħda biss. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu sostna li tnaqqis ta' korsija għal karozzi fi triq tal-Għadira ma tagħmilx ġid lin-nies iżda se tkun ta' xkil ieħor għal mijiet ta' ħaddiema li jaqsmu lejn Malta u se żżid mal-ħafna traffiku li diġà jeżisti. Il-ħadd fil-għaxija kienu bosta dawk li kkummentaw fuq il-midja soċjali u qalu li din hija froġa oħra tal-Ministru tat-Traffiku Arun Farrugia. Uħud qalu fil-kummenti tagħhom li dan spiċċa proġett tal-mistħija b'oħrajn jirreferu għall-ippjanar tal-bigilla min-naħa tal-Gvern. Kien hemm anke familji li spjegaw kif qattaw nofsija sħiħa biex għaddew mit-triq tal-Għadira, filwaqt illi ħaddiema Ewċin illi kkummentaw fuq Facebook qalu li dan il-proġett huwa diżastru assolut fil-mod kif sar.